Il-Kamra tal-Avukati esprimiet tħassib u l-inkwiet tagħha brabta mal-abbozzi tal-liġi 143 u 144, ċoe ir-riforma tal-ippjanar li Roberta Bela u sħabu jridu jwettqu. Fis-qarrija l-Kamra tal-Avukati spjegat li tali riformi se jaqilbu ta' taħt fuq il-leġiżlazzjoni tal-ippjanar f'Malta u se tkun qed timpatta direttament liċ-ċittadini Maltin u Awċin. Għal-daqstant appellat u nsistiet li ssir minnu fih konsultazzjoni pubblika wiesa li jinvolvi mhux biss l-stakeholders imma wkoll il-pubbliku ġenerali. Il-Kamra tal-Avukati spjegat li tinsab inkwetata għal fatt li kif qed tiġi proposta l-liġi l-awtorità tal-ippjanar se jkollha seta li tagħmel li trid saħansitra illi tiskarta il-local plans bil-Kamra tinsisti li dan imur kontra l-prinċipji fundamentali ta' trasparenza. Insistut ukoll li qed jiġi propost li s-seta tal-qorti tkun limitata partikolarment fi stadju tal-appell quddiem deċiżjonijiet meħuda mill-awtorità tal-ippjanar. Il-Kamra tal-Avukati spjegati li huwa ta' tħassib illi l-ambjent u l-estetika qed jiġu proposti li ma jkunux ikkonsidrati u kompletament jiġu injorati meta l-awtorità tal-ippjanar se tkun qed tevalwa applikazzjoni. Dan fil-waqt li ntqal li huwa ċar kif leġiżlazzjoni kif proposta u preżentata hija magħmula biex is-sottomissjonijiet ta' oġġezzjoni fil-konfront ta' żvilupp ikunu limitati fi kliem sempliċi infasslin apposta biex jaqtaw qalb dak li jkun. Għal-daqstant il-Kamra tal-Avukati appellat lill-Gvern sabiex ma japprovax l-abbozzi tal-liġi qabel ma ssir konsultazzjoni matura. Kif dan kollu huwa ta' tħassib u nkwiet kbir.